Hello.
C'è che tu gosto. Serata tajba. Maħol u ftit ġabra u silenzju. Palissa l-Arċisqofu l-konċelebranti edin jilbsu l-abiti tal-Quddisa, l-ħwejjeġ tal-Quddisa. Kif indunajtu forsi għanna diversi mamudijiet
is-Salvatur tagħna. A sign of the cross also yourself. Yeah. Baptized also? The boy will be baptized also? No. Okay, already. Okay. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti bat lil ibnek fid-dinja biex jeħlisna minn taħt il-ħakma tax-xitan li hu l-ispirtu tal-ħażen u biex joħroġna mis-seta ta' dlamijiet u jdaħħalna fis-saltna tad-dawl tiegħek ta' dejjem. Biċ-ċokon tagħna nitolbuk neħħi minn din iċ-ċkejkna it-teba tad-dnub tan-nisel u eħlisa ukoll minn dak kollu li huwa ħażin u għamilha tempju qaddis tiegħek biex fiha jammar l-Ispiritu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Dal-pakket faħam nista' neħih minna. Dal-pakket faħam nista' nieħdu xi kien. Daqqa nibdew.
dik xibqa sajtu, dik kollha plastik. Qed jaħraq il-plastik. Qed jaħraq il-plastik. Listen. Il-mikrofon mixow. Mux mixow il-mikrofon. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eżis dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt għal-ħajja. Il-Knisja tistieden lil ulida kollha imxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bismih tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħed fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek, qaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-għajt nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u l-lum. Il-bidu u tmiem, l-alfa u l-omega. Tiegħu iż-żminijiet u l-eternità, lilu kull glorja u seta' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa. U glorjużi. Iħarisna u jżomna. Kristu l-mulej. Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjus mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet.
استنى فtit. Landun l-ewwel. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu.
f'ommok u f'qalbek biex ixxandar kif jixra it-tħabbira qaddisa tal-art. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla. Ħaddoq it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' Sultan kbir. Tifraħu koll art mimlija b'dan id-dar tal-aġeb u fid-dija tas-Sultan ta' dejjem. Ħajara fil-ħolqien kollu li uħeles midlamiet li ħakmu. Tifraħu kolom l-Knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajtu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajja ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfaw leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx. Il-Missier li jista' kollox u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħalla salina lil-Missier etern id-dejn li kien għamel Adam u bid-dem ażistiju li xarret għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw edin namlu l-festa tal-Eid, meta nqatel dak il-ħaru veru li b'demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa l-lejli fi żmien ilu intħrixt lill-missierietna u li tiżraħel mill-Eġittu u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejli fit tkeċċew id-dlamiet ta' dnubitna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejli fih fid-dinja kollha
min jemmen fi Kristu jqaċċat kull rabta ħażina. Jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejli fi Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam Rebbi fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħnina tal-aġeb oġbok turi mana, xi mħabba u żalima bħala, biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt, ħalli tifdil il-min kien il-sir. Kem tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' Adam, biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet, la darba staqqinna f'eddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija. Jissaffa kull min waqa' fi dnub u jimtela bil-ferħ kull min nikket. X'lejl ta' bil-ħaħini meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma' tal-art. Dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missir qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun, mamul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza, permezz tal-ministri tagħha, bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Malek mulejn itolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla ħeda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Intilqaw bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewkba ta' filgħodu x'in jisbaħ issibu għadu jaqbad. Dik il-kewkba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl u slim fuq il-bnedmin kollha, u issa jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lil poplu tiegħu u kif l-aħħar battinna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Nistgħu nitfu x-xema.
قاري من الكتيب tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla li d-dawl kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif, u hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art, u l-ġemma tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb, u qal Alla, ħadd nimbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih, skont għamlithom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlitu, u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlitu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl, u jkunu sinjali għat tqassim ta' żminijiet, ta' lim u ta' snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jidawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla ż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-ferxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewwiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru, li bihom meżewt l-ilma, skont ġenshom, u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikhom Alla u qalilhom, weldu u oktru, u mlew l-ilma tal-ibħra, u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom, u hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom, u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna, u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi, u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mar ħalaqu. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru, u mlew l-art, u aħkmuha, u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art, u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu Alla jxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar Alla jxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara, kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U bekk lestew is-sema u l-art bit-tamir kollu tagħhom. U fis-7 jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel, u waqaf fis-7 jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej.
ħaj il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru smewwiet u b'nifs fommu t-tiżjin kollu tagħhom. Ħalf ġarra l-mijiet ġabar u l-ibħra l-kbar fimħażen. Kien il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel birtu, mill-għoli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna, kif fik hi it-tama tagħna. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel il-mifdijin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li seħħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għid lill-ulied Iżrael jerfgħu t-tienet tagħhom u jitilqu, u int qol il-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u forqu. U li Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U ara jien inwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Imbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Imbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tienet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warajhom u ġiet bejn it-tienet tal-Eġizzjani u t-tienet ta' Iżrael. Kien hemm isħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè met idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar brijħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-mijiet inferqu. Imbagħad ulied Iżrael daħlu fl-inxif f'nofs il-baħar. L-mijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar, iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. Is-sara ta' filgħodu l-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħet ħarsa fuq it-tienet tal-Eġizzjani u ħarbathom u xekkil ir-roti tagħhom u bit-tbatija setgħu jmexxuhom. Imbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. U l-mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè met idu fuq il-baħar
U ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel. U l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal-ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minit l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta f'xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-mulej u qallu: Nanni lill-mulej għax tkabbar bisħiħ, żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Qawwieti wanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan hu Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Farawn qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej is-sebħet fil-qawwa, lemintek mulej farrak il-għadu. Il-poplu tiegħek intwasslu tħawlu fuq il-montanja il-wirt tiegħek. L-imkien mulej li jint għamiltu għamartek, il-maqdes sidi li ħejjew idejk, il-mulej saltan għal dejjem ta' dejjem. U Alla ħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawun, issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Magħmudija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu d-dinjità sħiħa tal-poplu li inti għażilt għalik bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma, u intom li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom fuq dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax? Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Atuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu ir-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex isseħħu l-favur imwiegħda lil David.
Ara, jiena qed tuxxud fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġu l-rejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek il-qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjem bil-ġieħ. Fittxu lil-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħalħallim triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lih ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom oraklu tal-mulej. Għax daqs kemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti żrieraħ lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Alla s-salvazzjoni tiegħi, jien nittama u ma jkollix mniex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil-mulej sejħu ismu, għarfu lil-ġnus blemejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox inti waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek inti ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bis-sliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom fartom, huma tebbawha bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibthom u skont triqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru, kasbru ism il-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: Dan hu l-poplu tal-mulej
li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien bżajt tal-ism il-qaddis li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk għajdilhom lid-dar ta' Iżrael, dan jgħid Sid il-Mulej. Mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan dar Iżrael, iżda minħabba f'ism il-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ism il-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus, li f'nofskom kasbartuh u l-ġnus ikunu jafu li jiena l-Mulej meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sid il-Mulej, meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nrox fuqkom il-masafi u tistaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmru fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġaw lura. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix o Alla. Nitolbu. U Alla li qatt ma titbiddel, daw li qatt ma jgħib, fit-tjiba tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja u għamel li seħħ aktar bisliem il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tal-bniedem skont ma jħejjejtu int sa minn dejjem. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma ġarraf jerġa' jinbena u kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' jsir sħiħ bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqdu b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Uti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna ssallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jinħeles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja.
flimkien. Faħru lil-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu wlied Iżrael, għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ taħila. Ma mmutx, imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta għadda s-sibt, maż-żerniq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marja ta' Magdala u Marja l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara inħasset teżżiża kbira, għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema, u resaq igerbeb il-ġebla u qad bil-qeda fuqha. Id-dejra tiegħu kienet bħal berqa, il-bisu abjad bħas-silġ. Bil-biża tiegħu l-assisa qabdithom roda u saru qishom mejtin. Iżda l-anġlu qabad u qal lin-nisa, tibżgħu xejn intom, għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejjew waraw il-post fejn kien qiegħed. U morru malajr jgħidu lid-dixxipli tiegħu, qam mill-imwiet. U waraw huwa sejjer il-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk, araw għedtulkom. Dawk telqu malajr minn ħdejn il-qabar, kollhom biżgħu ferħ kbir, u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. Wara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom, islim għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom, tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija. Li jarawni hemmhekk. Il-kelma tal-mulej.
inħasset teżiża kbira għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema u resaq igerbeb il-ġebla u qgħad bil-qiegħda fuqha. Dan id-dettall li jagħtujulna l-Evanġelista Mattew jurina li il-ġebla li kienet tagħti il-bieb tal-qabar tal-mulej ma tneħħietx mal-irxoxt tal-mulej għax l-irxoxt tal-mulej mhuwiex xi ħaġa spettakolari ta' wieħed qisu Superman li jqum jiftaħ il-bib tal-qabar u joħroġ jissielet mal-assisa. Uħud mill-vari tal-irxoxt donnom jippreżentawna din iġbija. Il-mulej jirxoxta mill-ġuf tal-qabar. Imem bżonn li il-bieb tal-qabar, il-ġebla li kienet tagħti d-daħla tal-qabar tiġi mgerba għaliex aħna mistiedna naraw il-post fejn kienu eduh. Hekk jgħidilhom l-anġlu lil Marja ta' Magdala u lil Marja l-oħra, tibżgħu xejn. Jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn. Għaliex hawn kif kien qal. Ejja waraw il-post fejn kien qiegħed. Il-fidi tagħna hi li dik il-ħabba tal-qamħ waqgħet fl-art, indifnet, mietet, indifnet, u llum għamlet ħafna frott. Imma aħna li naraw mhux li l-Ġesu rxuxtat. Naraw il-qabar vojt. Mill-mewt tiegħu għadda għal ħajja irxuxtata waqt li kien fil-qabar. Aħna mistiedna naraw fejn kien. Għaliex qed jistedinna niltaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna bħalma iltaqgħu miegħu l-istess żewġ nisa. U t-tislima tiegħu kienet tislima ta' ħniena u ta' mħabba. Isliem għalikom. Bil-Grik oriġinali mhux biss sliem imma grazzja, imħabba u ħniena. Isliem għalikom, l-imħabba tiegħi tkun magħkom, il-grazzja tiegħi tkun il-qawwa tagħkom. Tibżgħu xejn. Morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija. Lili jarawni hemmhekk minn fejn beda kollox. Għax kollox kien beda fuq ix-xatt tal-għadira ta' Ġenezzaret jew ta' Tiberijade. Iridhom jerġgħu imorru minn fejn kienu ltaqgħu miegħu meta kien għadu bniedem bħalna iterra it-toroq ta' din id-dinja.
Rid ifakkarhom li l-istedina inizjali tiegħu kienet għadha tot imxu warajja. Aħna llum nilqgħu fostna fl-għaqda u fil-familja ta' min jemmen Ġesu imsallab u l-xuxtat 9 adulti u 3 trabi. Il-Magħmudija hija immersjoni totali. It-tiswib l-ilma 3 darbiet huwa simbolu ta' immersjoni totali. Il-verb il-Grieg baptizzo dak ifisser li todos. Għadu kmini biex nozzu għax il-baħar għadu kiesaħ. Imma jasal is-sajf u min iħobb jitpaxxa jodos fl-ilma. Ikun fully immersed. U aħna hekk nagħmlu l-esperjenza tal-mewt. Intfinna miegħu għadna kif rajna minn San Pawl fil-mewt permezz tal-Magħmudija. Mela l-Magħmudija hija l-ewwel nett il-mewt, imma mbagħad il-qawmien permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier. Hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu għax intfirna fl-ilma, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. U għalhekk il-Magħmudija tagħkom eżis ħuti hija immersjoni fil-mewt ta' Kristu u l-irxoxt għal ħajja ġdida. Il-mulej llum jimmarkakom u jissiġillakom bis-siġil tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Biex tkunu fid-dinja il-fwieħa tiegħu. Il-qabar huwa assoċjat mad-dekompożizzjoni, mat-tinġis tal-korruzzjoni tal-ġisem li qiegħed jitħassar u jinten kif ngħidu bil-Malti. Il-Magħmudija hija l-ħajja ġdida, ir-rebbija tar-ruħ li tikkanċella d-nubiet tal-passat u tagħtina tama ta' futur sabiħ. Intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub iżda ħajjin għal Alla. U din hija wkoll l-esperjenza tagħna li mamdin il-lejla. Aħna winġeddu l-wedid tal-Magħmudija immutu għad-dnub għal vizzi li irdunna ħajjitna għal dak kollu li tellifna l-paċi tal-qalb u ngħixu għal Alla fi Kristu Ġesu. Aħna msejħin biex fid-dinja nkunu din il-proposta sinċira u rispettuża tal-libertà tal-bniedem. L-irxox ta' Ġesu mhux att violenti li jimponi ruħu fuq ir-rieda tal-bnedmin. U għabib miftuħ fuq qabar vojt, għax dak li fih kien mejjed m'għadux hemm, qam mill-imwiet. Id-dixxipli tiegħu stess uħud minnhom emnu, uħud ma emnux iddubitaw. U Ġesu donnu ma jitkażax b'dis-sitwazzjoni. L-istess Vanġelu ta' San Matteo fil-fatt jikkonkludi f'xena fejn jiltaqgħu miegħu, uħud jemnu qed jarawh, uħud jiddubitaw. U fl-istess ħin jafdalhom din missjoni straordinarja, morru fid-dinja kollha
għalmu l-ġnus kollha, għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu wara jiena magħkom dejjem. Jiena magħkom dejjem. U f'isem Ġesu lilkom eżis adulti u l-ġenituri ta' trabi li se jitamdu l-lejla ngħidilkom il-mulej huwa magħna. Il-mulej jkun magħkom dejjem. Għalhekk tant drabi fil-liturġija is-saċerdot l-isqof ifakkarna il-mulej magħkom. Il-mulej magħkom. U intom tirrispondu biex l-isqof ma jħossux waħdu u miegħek ukoll. Imma f'dak id-dialogu qed noħolqu wkoll familja. Familja ta' fidi. Familja ta' nies li aħna midjunin mad-dem ta' Ġesu imma wkoll imsaħħin bil-maħfra li għatina dik it-tislima sabiħa. Isliem għalikom. Salam, shalom, l-isbaħ tislima. Tantu hekk li aħna nużaw l-istess serq biex ngħidu nsellmu lil xulxin. Sellili, għati sliem lil min inħobb u lil kulħadd. Waqt li nilqakom eżis adulti u anke l-uliet il-ġodda, nifraħ magħkom u għalikom. Permezz tagħkom il-Knisja llum ittwessa t-tinda tagħha, tkabbar il-qalb tagħha u għandha fidur assigurat. Ejjew nitolbu għal min dbiet mill-qalb ta' Ġesu. Għal min meta jħares lejn il-qabar vojt jgħid boq. Dan mhux kollox ħrejjef. Nitolbu għal min ma jridx iħares lejn il-qabar vojt, jixtieq jixrob l-ilma mill-lejjun oħrajn. Il-mulej li wieħed lis-Sammaritana ilma li jwassal għal ħajja ta' dejjem, jatina l-grazzja li nintrabtu ma' Ġesu u minn miegħu ma ninħallu qatt. Ħuti eżis ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna nqawwu t-tama ta' dawn ħutna biex issa li se jitnisslu mill-ġdid bil-Magħmudija Alla l-Missier li jista' kollox fil-ħnina tiegħu jagħtihom kull għajnuna meħtieġa. Addisa Maria Malla,
itlob alina, Samikil, itlob alina, Angeli Addisa Allah, itolbu alina, San Juan Battista, itlob alina, San Joseph, itlob alina, San Petru, San Paul, itolbu alina, Sant'Andria, itlob alina, San Juan, itlob alina, San Giuda Taddeo, itlob alina, Santa Maria Maddalena, itlob alina, San Stefano, itlob alina, Sant'Ignazio d'Antiochia, itolbu alina, San Laurens, itlob alina, Santa Perpetua o Santa Felicita, itolbu alina, Santa Agnese, itlob alina, Santa Agata, itlob alina, San Girgol, itlob alina, Sant'Augustin, itlob alina, Sant'Atanasio, itlob alina, San Basilio, itlob alina, San Martin, itlob alina, San Benedetto, itlob alina, San Francisco, San Domenico, itolbu alina, San Francisco Saverio, itlob alina, San Juan Maria Vianney, itlob alina, San Carlo Borromeo, itlob alina, San Publio, itlob alina, San George Preca, itlob alina, Santa Catarina da Siena, itlob alina, Santa Teresa da Gesù, itlob alina, Beatunatio Falzon, itlob alina, Beata Deodata Pisani, itlob alina, Addis incollata Allah, itolbu alina, Urihni namana, ehlisna nitolbuk mulej, min kull deni,
Eħlisna nitolbuk mulej. Min kull dnub. Eħlisna nitolbuk mulej. Il-mewt ħadejjem. Eħlisna nitolbuk mulej. L-inkarnazzjoni tiegħek. Eħlisna nitolbuk mulej. Bil-mewt u l-qawmin tiegħek. Eħlisna nitolbuk mulej. L-Ispirtu Santu li xerrit fuqna. Eħlisna nitolbuk mulej. Lil-nami timmin. Ismana nitolbuk mulej. Għati lil-dawn il-mażulin tiegħek it-tnissi l-ġdid bil-grazzja tal-Mamudija. Ismana nitolbuk mulej. Ġesu iben tal-ħaj. Ismana nitolbuk mulej. Kristus maħana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb taħana. Kristu il-qattalb taħana. Nitolbu Alla ta' dejjem li tista' kollox, kummana bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf, u ibat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li ġumwilda lik fil-fonti tal-Mamudija. Ħallik dak li seħ bil-qadjum li tana, iseħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-aġeb, bi Kristu Sidna. U Alla, awwal li ma narawix bil-għajnejn tal-ġisem, inti ħejjejt l-ilma li inti ħlat biex juri l-grazzja tal-Mamudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex ta' minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu l-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-dulluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet tajba. Inti għaddejt lil Abraham fl-inxief minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibda Ġesu Kristu wara l-Mamudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu
Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġembu ilma mħallat bid-dem. Wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu qalilhom morru u għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftilha l-għajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' Ibnek mill-Ispiritu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel mill-kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispiritu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mela bil-qawwa biex il-qawwa tal-Ispiritu Santu permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ta' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. سيسين على كل شيء. Bix-xelat mixowla fidejna issa fl-imkien mal-katekumeni u mal-ġenituri ta' trabi u l-parrini ta' trabi, il-koll fl-imkien niġdu lix-xitan u nażlu l-Ġesu f'ħajjitna. Nitlobkom li ninstemu waqt li aħna niġdu lix-xitan il-koll fl-imkien min jista' jqum bil-wifqa jqum bil-wifqa u nażlu lil Ġesu. Tiġdu li d-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Tiġdu lil qerq tal-ħażen biex it-tnub ma jaħkimx fuqkom.
tiġdu li x-xitan li anqal u jħarjar għadnub. Sa nirrispondu iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Temnu innom f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni, bata u mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet u jgħet in-naħa tal-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Jan Hongqing Maria, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hongjiang James, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Jobo, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Tomasz, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ahmed, jina namdek l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Christine Joyce, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Shannon, jina namdek l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu.
Omar jina namdek fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Helmi jina namdek fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. ħaqqhom ċabċipa. Ma tistgħux inċabċu ħabba ix-xemat, mbagħad nagħmluhom oħra ikbar. Uliedi intom sirtu ħolqien ġdid u lbistu lil Kristu, ilbsu din il-libsa bajda u żommuha fuqkom bla teba' sa ma taslu qudiem it-tribunal ta' Sidna Ġesu Kristu ħalli jkollkom il-ħajja ta' dejjem. Eżis insara ġodda, intom twelidtu barrini, ers u għatu d-dawl lill-insara ġodda.
Issa l-parrini jagħtu xema lill-katekumeni, lill-imamdin, m'għadhomx katekumeni issa lill-imamdin. Eżis imamdin ġodda, intom sirtu dawl fi Kristu. Imxu dejjem bħala wliet id-dawl u ibqgħu b'saħħ sal-aħħar fil-fidi biex meta jiġi l-mulej tmorru tilqgħuh u jdaħħalkom fl-amara tas-sema mal-qaddissin kollha. Eżis insara ġodda, intom twelidtu mill-ġdid fi Kristu u sirtu membri tiegħu tal-poplu saċerdotali tiegħu. Issa jonqos li tirċievu l-Ispirtu Santu li ssawwab fuqna. Il-mulej batu fuq l-apostli narajt il-50 u huma s-suċċessuri tagħhom għaddewh lill-imamdin. Għalhekk intom ukoll se tirċievu l-qawwa imwiegħda tal-Ispirtu Santu ħalli ssiru tixbħu iżjed lil Kristu, tkunu xhieda tal-passjoni tiegħu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tkunu membri ħabbrika tal-Knisja għall-bini tal-ġisem ta' Kristu fil-fidi u fl-imħabba. Puti eżis, nitolbu lill-Alla l-missieli jista' kollox għal dawn l-insara ġodda biex fit-tiba tiegħu isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli jwettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xeb sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. Sa nixtieqkom li kulħadd nagħmlu mument ta' skiet, it-trabi mhux inklużi f'di. U nitolbu għal dawn l-insara ġodda. U Alla li tista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu, inti tajt welid ġdid lil dawn il-qaddija tiegħek mill-ilma u l-Ispirtu Santu u ħlisthom minn dnubithom. Ibad fuqhom mulej l-Ispirtu Santu id-difensur. Għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà. Imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna.
Tridu intom se semmu għal-tarbija Raja. Tridu intom li Raja tirċivi l-mamudija fil-fidi tal-Knisja li aħna l-kol flimkien ma'kom għadna kemm stqarrejna? Raja, jina namde l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. What name do you give your daughter? Patricia. Parents and godparents, is it your will that Patricia should be baptized in the faith of the Church, which you have all professed? Patricia, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. X'isem tagħtu lit-tarbija tagħkom? Christian. Tridu intom li Christian jirċievi l-mamudija fil-fidi tal-Knisja li aħna l-kol flimkien magħkom għadna kemm stqarrejna? Christian, jiena nagħmlu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li ħeliskom mid-dnub u tagħkom ħajja ġdida mill-ilma u mill-Ispirtu Santu jikkonsagrakom biż-żejt tas-salvazzjoni biex tingħaqdu mal-poplu tiegħu u tibqgħu dejjem membri ta' Kristu s-Saċerdot, il-Profeta u s-Sultan u hekk taslu fil-ħajja ta' dejjem. U lidi jintom sirtu ħolqien ġdid u lbistu lil Kristu. Qisu li din il-libsa bajda tkun għalikom sinjal tad-dinjità tagħkom
bil-għajnuna tal-kelma u l-eżempju ta' qrabatkom, żommu fuqkom bla teba sal-ħajja ta' dejjem. Ġenituri u parrini, dan id-dawl qed jiġi afdat fidejkom biex tożżuh. Ħalli t-tarbija tagħkom imdawla minn Kristu ma tieqaf qatt li timxi bħala wilt id-dawl u tibqa' sal-aħħar sħiħa fil-fidi biex meta jiġi l-mulej tmur tiltaqa' miegħu mal-qaddisin kollha fis-sema. Sidna Ġesu li ta' smih li t-torox u l-kelma li l-imbikmin, jagħti lilkom ukoll il-grazzja li ma ddumux ma tkunu tistgħu tisemgħu bidnejkom il-kelma tiegħu u tilqoha u tisqarru b'fomkom il-fidi tagħkom biex tfaħru u ssebħu lil Alla l-Missier. Uti eżis dan l-ilma li se nroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna u nroddu ħalli l-Alla l-Missier tagħna li bil-qawmin ta' ibnu mill-imwiet fil-mamudija tagħna li jkollna sem mill-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Il-qani tolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti għal dan is-sagrifiċċju li kien mibdi bil-misteru tal-għajt u għamel li l-istess sagrifiċċju jkun ilna tajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħaj l-mulej Alla tagħna sewa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar aħna nxandru f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt jew eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda jitennulek. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Venisun Celi et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna il-qaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika tiegħek slim, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika
li għaddewna l-apposti. Ftakar mulej fil-qaddeja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U ma jresqu t-talb u xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Marti tiegħek Pietru, Pawlu u Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertu u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa' nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tudkolla kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħoqs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u slim, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal
u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimplew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu l-għena, id-dawl u s-sliem. Lidna wkoll mit-tinbih għal-dejja tiegħek jittamaw fil-kosra raħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka għad-disina apostli u martri tiegħek, Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem toħloq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġiju glorja għal dejjem ta' dejjem. Dawn ħutna llum irċivew il-Magħmudija u jistgħu jissejħu lill-Alla missierhom. Ejwew flimkien magħhom u f'isem dawn it-trabi nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda,
u ruħi tkun infejqa.
nitolbu
Xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għajt. Ek ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna biex nirċievu l-barka. Lilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu. U fil-ħina tiegħu ħariskom minn kull tiġrib ta' dnub. Amen. U li ġedditkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet iwettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkartu bil-ġabra l-passjoni tal-mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-għajt, iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għejna ta' dejjem fis-sema. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Amen. Item issa est, alleluia, alleluia.